jgħidu li iblaħ huwa mhux dak li ma jiżbaljax, għax naturalment jekk mhux ħadd ipprova m'inti ħadd iżbalja, allura jekk tiżbalja sinjali li provajt, però l-iblaħ huwa illi ma jitgħallimx mill-iżbalji tiegħu stess jew mill-iżbalji ta' ħadd ieħor. U illum ħanippruvaw nkunu inqasboloh billi nevitaw tliet żbalji komuni illi jagħmlu ħafna nies f'Jannar. L-ewwel żball huwa illi jekk inti f'Diċembru kilt iktar mis-soltu, f'Jannar tipprova toqgħod ħafif kemm jista' jkun. Dan huwa żball, għax ġismek għandu bżonn ċertu fuel. Il-fuel aħna maħniex karozzi, mhux ħanġibuh mill-petrol, però ħanġibuh mill-ikel. Jekk il-karozza tagħna illi huwa ġisimna mhux qed taħdem kif suppost, mhux ħadd wassalna fejn irridu. Għaldaqstant il-karozza ħatina ħafna problemi u forsi tieqaf nofs triq. L-istess aħna ħanifqu nofs triq fejn tidħol saħħitna u fejn ħajidħol anka dak li nixtiequ nagħmlu fejn jidħol il-fat loss. Allura jekk ġisimna mhux qed jaħdem sew, ir-riżultati mhux se jiġu sew laqqas. Mela number one araw li qed tiklu biżejjed, mhux iż-żejjed ovvjament, imma mhux in-nies. Dak huwa żball komuni ħafna. Żball numru 2 huwa illi jiġru morru jagħmlu xi gym membership pereżempju biex jgħidu isma' jien għamil din riżoluzzjoni illi rrid imur il-gym. Meta fil-verità pereżempju fil-każ dak li jkun b'mod partikolari, il-gym forsi ma joċċ għalik għaliex għax forsi inti jkollok bżonn iktar għajnuna b'mod personali. Allura iktar ikollok bżonn ta' personal trainer jew ta' coach. Jekk inti ħad titrenja ġew grupp jew jekk ħad titrenja waħdek, tajjeb, allura sforz anke l-għaġla u l-ġen dak li kun jaqbad jinkiteb xi ħaġa. Forsi hemm min anke jispiċċa jagħmel xi membership għat-tul ta' żmien, illi jsibu huwa illi wara ftit għax m'għandhomx lajnuna għax huma forsi qegħdin anke waħedhom jaqtaw qalbhom jifqu u laqqas il-ħin, il-flus u anke dak isu in-nervi illi inti kellek xi ħaġa f'moħħok però ma wettaqtix. Għaldaqstant ħa nappellalkom illi intom qabel ma tagħmlu pass fejn jidħol il-health and fitness tagħkom, immaġinaw għajdu isma' din ħaġa li se nagħmel jiena. Nimmaġina nżomma tul ta' żmien. Kieku din kellha taħdem, nista' nżomma, kieku din kienet xi ħaġa ħatetini riżultati. Ħanibqa' nagħmilha jekk iva, intilkom iva go ahead u kwalunkwe ħaġa li kontu ħatamlu jew kien beslibkom tagħmlu, għamluha. Però jekk taħsbu illi wara ġimgħatejn xahar di ħatwaqfuha, ibdluha ħalli ssibu xi ħaġa oħra. Għax l-importanti mhux nagħmlu f'qasir żmien, però x'nibqgħu nagħmlu għat-tul ta' żmien. Għax ir-riżultati ħajjiġu b'dak li nagħmlu ta' spiss, mhux dak li nagħmlu ta' kultant. Mela, żball numru 2 huwa l-isforz l-għaġla u l-ġen nagħmlu xi ħaġa illi mhux ħadd wassalna għalfejn nixtiequ u naturalment imbagħad nispiċċaw inċedu. Żball numru 3 huwa komuni ħafna wkoll illi nissupervjaw u ma nfittxux l-għajnuna. Jew inkella l-għajnuna nfittxuha biss minn xi website tal-internet. Naturalment, meta hemm l-informazzjoni b'mod ġenerali, di ma tappellax bil-forsa għalik b'mod personali. Ġifri anka pereżempju tal-video se nagħmel jien, ta' spiss insemmi ngħid isma' ħudu pariri mingħand pereżempju nutritionist, id-dietitian tagħkom, mingħand il-coach tagħkom, għax kull individu huwa differenti. Jien nitkellem b'mod ġenerali u nafu wkoll illi ħafna websites jitkellmu b'mod ġenerali wkoll. Għaldaqstant qabel ma tgħid isma' dik li qrajt jew dak li smajt jotta lija żgur, dejjem fitxu l-għajnuna. Jekk għandi bżonn parir legali ħammur għand avukat, minix semmur għand accountant. Jekk għandi bżonn parir fuq kif nagħmel il-budget sieħ ħammur għand accountant mhux għand avukat. L-istess dan il-qasam. Tfittxux l-opinjoni tal-neighbor tagħkom, tfittxux l-opinjoni ta' xini tajt pereżempju n-nanna, tajjeb, għax kulħadd għandu opinjoni u idea u forsi dak li ħadem għan-nanna ma jaħdimx għalik u viċa versa. Għaldaqstant fejn jidħol health and fitness, ħudu l-parir ta' coach professjonali, fejn jidħol li kell anke ħudu parir ta' nutritionist, dietitian, eċetera, eċetera, ħalli intom kemm jista' jkun tkunu fuq it-triq tajba. Mela żball numru 3 huwa illi nfittxu l-għajnuna mingħand nies illi forsi mhumiex esperti fil-qasam mhumiex kwalifikati f'dik l-erja. Nispera dawn it-tlet tips jgħinukom biex ma tagħmlux l-iżbalji li jagħmlu ħafna nies dan iż-żmien u fejn nista' ngħinkom kelmuni nieħu gost ħafna nkun tajnuna. Niltaqgħu s-sena mill-aqwa.